kien jammar ġola miri flimkien mibnu ġammarija il-mistier kif ġammarija wasal kien fleta ta' żwieġ sablu għarusa bħalu nobli u d-destin għal-jum ta' t-tieġ. Iżda ġammarija qalbu lil-ħaddieħor kien ġada lil-Dolores l-Ispanjola l-isbaħ minna għat-mara Stanislaw lil-ġammarija kien jobodu mensament għarix rrit il-wert ta' Kassja jafu u jisir kontent. Darba waħda fil-għaxija dejn id-dar bint tal-Ispanjola Stanislaw fuq ġammarija sparatir minn ta' pistola ġammarija minn Dolores ġi salvat mill-assassin li dan ħarab la man qabad bil-Islam kien dak il-ħin. Wasal ġammarija b'dana żwieġ ma kienx kontent flok għal-festa tela jiġri għand Dolores fil-moment il-missier mar jiġri għanda sabu hemm kollu ferħan ħada miegħu taħ bil-ħarta u fisqaflu fis-sotterran. Wara żmien li ġammarija għamel kien fis-sotterran min hemm ħarab u għand Dolores jiġri mar kollu ferħan l-Ispanjola li ġalet biex lil-Malta jħalli fis ġammarija sema minna u pront ħalla lil-pajjiż. Ibnu rali jagħmel żball mill-kbar għal Dolores bati xwejja biex taħfirlu għal dak li sar 20 sena għaddew mill-ħarba ġammarija ġieb fil-gżira mar fi ħdan Dolores tiegħu li tinġarbet ferħa kbira. Ġammarija raccontala li ta' torok wa arzir u sa
biex tal-bal-ħajtu ħalom mislam kallu jisir waqt li kienu t-nejn manqab daħal fuqom Stanislaw. Bravja Allahum illum intom it-nej mejta tibqaw. Bistallet fistil għal-qasam tal-imsejken ġam Marija imbat qabat lil Dolores li laqatel tant ħruġija Pietru Kassija wara ġranet mitu kol xi asventurat Stanislaw laqas ismijaw عمل معه